Il-kap nazzjonalista Bernard Grech kien skomdu għall-aħħar meta ġie biex iwieġeb dwar il-pożizzjoni li ħadet Roberta Metsola dwar il-Lvant Nofsani. Metsola ġibdet il-kritika kemm lokali u anke barra minn xtutna dwar l-aġir irresponsabbli tagħha b'reazzjoni għall-gwerra bejn Iżrael u l-Ħamas. Fil-fatt ġiet akkużata li kull meta jinqala xi kunflitt, l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħha illi ma se tkun is-soundbite għall-okkażjoni. Dan wara li Metsola ħadet l-okkażjoni għal promozzjoni personali u r-ritratti u tat biss l-appoġġ lill-Iżrael waqt żjara li għamlet li bl-attakki tal-qawwiet tiegħu inqatlu eluf ta' persuni ċivili f'Gaza. Il-kap nazzjonalista ġie mistoqsi propju dwar dan u bi-stil tipiku tiegħu l-ewwel ira kif joqgħod idur mal-lewża sakemm jaħseb fit-tweġiba. Taqbel mal-pożizzjoni ta' Roberta Metsola dwar il-konflitt fil-Lvant Nofsani? Grazzi ħafna Semmu tad-domanda tiegħek. Bla dubju dawn huma domandi interessanti ħafna. Roberta Metsola għandha l-opinjoni tagħha bħala President tal-Parlament Ewropew. Ftit wara kellu jiġbed mal-ispaga tal-establishment li jmexxih u ħal-pożizzjoni ta' double standards ta' Metsola kif iġġustifika il-pożizzjoni tagħha. Hemmhekk mhux qed tirrappreżenta biss lill-Partit Nazzjonalista. Din mhux l-ewwel darba fejn Bernard Grech kien skomdu minħabba Metsola fil-waqt li jara li ma jurtax lill-establishment nazzjonalista. Ftit ta' xhur ilu il-kap nazzjonalista tefa' battuti ċari lejn Roberta Metsola meta mistoqsi mit-Times dwar il-futur tiegħu. Futur li huwa nċert kif qed jibqa' juri li huwa indeċiż fl-isfond tal-fatt li l-establishment nazzjonalista qed jibqa' jiżen jekk iħallihx fil-kariga ta' kap jew le.